Hekk kif il-Parlament aġġorna l-btajjel tal-miliet u l-ewwel tas-sena l-2019 rat idħul ta' 31 liġi ġdida dan f'sena oħra ta' ħidma ma taqta' xejn mill-Parlament. Il-liġijiet approvati matul din is-sena emendaw dawk eżistenti jew introduċew kunċetti ġodda fil-qafas legali ta' pajjiżna iżda li jagħtu l-ħajja l-impenn u l-wediet li jagħmel il-Gvern fl-aħħar elezzjoni. Il-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern Byron Camilleri spjega li fost il-liġijiet ġodda f'Jamanti kien hemm dik tal-kremazzjoni li ddaħlet minn abbozz ta' liġi privat li kienet tresqet id-deputat laburista Rozjen Kutajjar. Semma wkoll il-liġi tant importanti li mill-bidu tas-sena d-dieħla se tirriforma s-suq tal-kera. Matul is-sena 2019 il-Parlament approva 31 liġi. Kien hemm ħafna liġijiet importanti għal pajjiż fost l-oħrajn li nista' nsemmi li żgur li jiġu f'moħħi kienet liġi ta' kremazzjoni, li kienet liġi permezz ta' mozzjoni privata li għall-ewwel darba issa sar ikollna kremazzjoni tkun tista' sseħħ ġewwa pajjiżna. Kienet il-liġi tal-kera li kienet liġi importanti ħafna li ħatati sigurtà u ħatati protezzjoni lil dawk li qed jikru, lil dawk li jifilħu l-inqas u tihom aktar protezzjoni fil-kirja tagħhom. Il-Gvern permezz ta' rappreżentanti tiegħu daħħal ukoll l-ewwel liġi dwar standards fil-ħajja pubblika, miżura ntiża għal iktar kontabilità mill-politiċi. Beda jopera l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika illi minkejja illi konna nafu illi il-maġġoranza tal-elementi ser ikunu kontra membri tal-Gvern, ser ikunu kontra uffiċjali tal-Gvern, però ħassejna illi għandna ndaħlu dik il-liġi sabiex naraw illi verament f'pajjiżna jkollna standards aħjar fil-politika Maltija. Mistoqsi dwar il-ħidma li jmiss anke fid-dawl tal-fatt li mill-ewwel seduta tas-sena l-ġdida se tara persuna ġdida fil-kariga ta' Prim Ministru, il-wib tal-Gvern spjega li l-ħidma se żżomm dejjem liċ-ċittadin fiċ-ċentru tal-politika li titwettaq. Minkejja dak kollu li jrid ħaddieħor, dak kollu li jagħmel ħaddieħor, aħna se inkomplu naħdmu għal pajjiżna. Se inkomplu nuru impenn qawwi fil-Parlament sabiex ngħaddu aktar abbozzi sabiex inbidlu għall aħjar il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.